il-memorja bħala wirt illi ta' min wieħed jippreservah. Mir-rumanz ta' Oliver ġie żmien li qatt ma jiftaħ, din hija d-daħla tal-awtur. Bħal fir-rumanzi tiegħi l-oħra, f'dan ukoll bdejt kollox fuq l-għaqda bejn il-memorja u l-immaġinazzjoni. L-ambjent ġenerali hu r-riżultat tal-isforzi tiegħi biex nibni letterarjament id-dinja żgħira tal-ħajja ta' familja fil-ħamsinijiet. F'Balzunetta, il-Furjana, fejn trabbejt u għext għal ħafna snin. Bosta inċidenti u fuq kollox l-istorja ċentrali, il-qofol tar-rakkont huma l-kol prodotti tal-immaġinazzjoni tiegħi, imħaddma bil-ħsieb li mill-għeluq nasal nimraħ fil-beraħ ta' tifsira wiesa universali. Xejriet tal-ħajja imgħoddija li naħseb li huma l-wirt maħżun fil-memorja ta' kull min għex fl-istess qagħda fil-ħamsinijiet huma mħaddmin bħala mezzi biex tissawwar il-verżjoni tal-eżistenza li nixtieq nasal għaliha bis-saħħa ta' rumanz. Bl-immaġinazzjoni stajt ninseġ ġrajja li imbagħad titqiegħed tajjeb f'posta fih dan il-qafas reali. Kull ma jinaraf bħala del tal-memorja u tal-esperjenza u maħdum mill-ġdid skont il-bżonnijiet u l-istrateġija tal-kitba narrattiva. B'esperjenza nifhem bħal drabi oħra kull ma wieħed ikun ġarrab kif ukoll osserva madwaru. Dan jgħodd għal persuni, sitwazzjonijiet, imkejjen u l-bqija. Il-koll wild din it-taħlita ta' tifkira u stħajjil. Il-ġrajja ċentrali maħluqa bl-immaġinazzjoni trabbat lil dan kollu f'ħaġa waħda. Kwadri żgħar tal-ħajja imqegħdin wieħed ħdejn l-ieħor, għandhom isawru bejniethom dera komplessiva sħiħa li twassal għall-għeluq u għall-interpretazzjoni ta' kollox. Bis-saħħa ta' storja ħafifa, komuni, aktar x'tipika ta' familja medja, rrid nistħarreġ il-mixja ta' iben fih dan familja lejn gradi dejjem ogħla ta' għarfien tal-veritajiet fundamentali tal-eżistenza. Is-snin 50 li fittixt li mpinġihom bir-reqqa fix-xejriet elementari tagħhom huma meqjusin bħala żmien li jixħed it-toqol tiegħu kollu fuq min qiegħed jagħti l-ewwel passi fil-ħajja. Missier u om twajba ifittxu b'imħabba qawwija u b'modi differenti li jżommu lil binhom milli jara fil-veritajiet ta' ġewwa fih u madwaru u jixtiequh jibqa' dak li hu bħal ġiżimina li qatt ma tiftaħ. Iżda dan ukoll ma jdumx għal dejjem. Sensiela ta' ġrajiet u simboli, fdalijiet tal-imoddi u xrariet tal-ġejjieni jitħaltu flimkien il-ħin kollu. Nemmen li l-ħolma hija realtà u li r-realtà titbiddel f'ħolma. U f'din id-dinja żgħira dan kollu jseħħ fis-sempliċità ta' ambjent ta' familja u roqa art fejn il-preżent marbut sfiq mal-imoddi donnu ma jridx li l-ġejjieni iżernaq. Nittama li b'dan ir-rumanz seħħ li ndaħħal fil-letteratura lil din id-dinja ċkejkna li ma ddumx ma tkun għebet għal kollox. Din is-silta għażilta għaliex fiha diversi temi illi naħseb jikkaratterizzaw kemm ix-xogħol ta' Oliver kif ukoll lilu bħala persuna. Femiet illi distingwew u huma karatteristiċi tiegħu. Pereżempju, insibu l-idea tal-partikolar li minnu ngħaddu
għall-universali. Jew inkella il-memorja bħala wirt illi ta' min wieħed jippreserva. Imbagħad hemm ukoll tema rikorrenti in-nostalġija għal żmien ieħor. Fil-fatt isu jipprova jaqbad xeni mill-passat illi forsi m'għandhomux wisq illi ma nibqgħux narawhom u jgħibu. Imbagħad għandek ukoll ir-relazzjoni bejn il-ħolm u r-realtà. U l-iktar tema illi forsi fil-fema tiegħi almenu tikkaratterizza lil Oliver bħala bniedem huwa dak iċ-ċertu pathos illi nsibu fir-rakkont fej il-ġenituri jippruvaw lill-binhom jiffrankaw, jipproteġuh mill-diffikultajiet tal-ħajja, mill-abusija, għax Oliver bħala bniedem, aħna nafuh fid-dipartiment, meta kien ikun hemm student u mhux darba jew tnejn illi ħaqqu marka ħażina għax kien ikun xogħol veru ħażin, ma kienx ikun kapaċi jagħti marka ħażina. U dik kienet tkun daqsxejn problema għaliex taf inti ġifieri xogħol illi mhuwiex ta' standard tippretendi illi jkollu il-marka li għandu jkollu, però kien inkapaċi, kompletament inkapaċi li jkun severu. Dil ħaġa naħseb insibuha riflessa anki f'din is-silta.